Fl-24 ta' Jannar ta' din is-sena l-Kunsill tal-Ewropa u l-Parlament Ewropew laqgħu ftehim proviżjonali għal direttiva ġdida li tipprovdi benefiċċji ta' bilanċ bejn xogħol u familja għal pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. X'benefiċċji qegħdin jiġu inklużi f'dan il-ftehim? Kif laqgħu dan il-ftehim il-unions? U x'taħseb li jkun l-impatt ta' dawn il-miżuri fuq ix-xogħol u s-soċjetà in ġenerali? Għal dan u aktar segwu l-programm miegħek fuq TVM u TVM2.